jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Għanna bada jisalmilkom u jatikom merba 39 episodju l-ewwel wieħed minn istaġun 2023 u 24 għas-senfiela Botta u Spotta. Wasalna biex nibdew staġun ieħor u din is-sena il-programm se jkollu xi ftit bidliet. Qabel xejn kif ħabbarna l-ġimgħa li għaddiet, Botta u Risposta ser jixxandar bħas-soltu kull nhar ta' ħamis, imma meta jkun hemm it-tazzi Ewropej ser nifhmu. Ħalli wkoll nagħtu ċans lil kull min irid isegwi xi logħba biex jagħmel dan. Madankollu din mhux se tkun l-unika novità illi ħajkollna dan l-istaġun. Dan għaliex din id-darba għalmenu fejn jidħlu l-programmi tal-futbol ser ikollna il-mistieden residenti illi mhu ħadd ħlief l-ex coach ta' Birżebbuġa St. Peters u Swieq United Roberto De Brincat. Roberto, nsellimlek l-ewwel nett. Nsellimlek Antonella u nsellem il-dawk kollha qed isegwuna. Kif qed tħossok? Lesta l-istaġun ta' futbol ħanejdu hekk. Il-futbol huwa parti minn ħajti, ovvjament nieħu pjaċir ħafna nitkellem u niddiskuti fuq il-logħba tal-futbol, kif qed il-ġimgħa l-oħra hija logħba sabiħa ħafna. U ovvjament qed inħares b'ottimizmu għal din il-kontribuzzjoni tiegħi magħkom bħala tim ta' Botta u Risposta. Tajjeb wis, illum kif forsi diġà qed tinnotaw se nkunu qed nitkellmu fuq il-Premier League li se jibda għada permezz tal-logħba bejn Burnley u Manchester City. U għal dan il-għan il-lejla fuq il-panel għandna lil Kenneth Caruana mill-Manchester City Supporters Club Malta u lil Darren Muscat li huwa partitarju ta' Chelsea. Bħas-soltu inħeġġitkom biex kull min irid jintervjeni matul dan il-programm jista' jagħmel dan fil-sezzjoni li għandna miftuħa apposta għalikom ma' din ix-xandira. Biss qabel ma nibdew ser ikollna nibdew b'aħbar daqsxejn ħażina dan għaliex it-timijiet Maltin illi għandna involuti fil-UEFA Europa Conference League sofrew b'kollox 9 gols. Il-riżultat finali Victoria Pilsen 4 Gżira United xejn u bħalissa fl-Istedju Nazzjonali għaddejja l-logħba bejn Hamrun Spartans u Ferenc Varos bil-Ungariżi qegħdin jirbħu 5-0 fil-fatt ukoll Hamrun sofrew 3 gols fi spazju ta' 5 minuti. Hija ħasra li jkun rapportaw riżultati hekk biss x-xorti wkoll ma tantx daħqet lit-timijiet Maltin fuq hekk se nitkellmu fi programmi oħra. Mela, niġu issa biex nibdew l-ewwel parti tal-programm fejn se jkollna introduzzjoni żgħira mingħand Roberto De Brincat il-mistieden residenti tagħna għal daqstant l-introduzzjoni u mbagħad Roberto jkun jista' jtina ftit l-ewwel ħsibijiet tiegħu. Fidejk Roberto. Mela bħalma qalilkom Antonello, minn għada jiena bidu l-kampjonat Premier fl-Ingilterra. Fl-aħħar snin il-kampjonat Premier stabilixxa ruħu bħala l-iktar kampjonat attrajenti u interessanti fejn post il-kampjonat Taljan li bħalma niftakru tajjeb bejn snin 80 u 90 kien l-iktar kampjonat li jattira interess. Kampjonat li ovvjament iktar ma jmur iktar qed jattira l-iktar players ta' kalibru li għandna kemm fl-Ewropa u kemm fil-kontinenti l-oħra. Il-klabs Ingliżi finanzjarjament bħalissa huma l-iktar klabs b'saħħithom li għandna f'dan il-kontinent, allura jaffordjaw li jixtru players li jiswew ammonti konsiderevoli ta' miljuni, apparti forsi llum li ħarġet l-aħbar li Harry Kane ħajjingħaqad ma' Bayern Munich għal aktar minn 100 miljun euro. Fl-opinjoni tiegħi il-kampjonat Ingliż huwa interessanti ħafna, dejjem kien kampjonat li ikollu dawk l-4-5 timijiet li jġildu għall-unuri. Forsi l-ikbar mistoqsija tkun min ħajrnexxielu iwaqqaf id-dominju ta' Manchester City
li bħalma nafu tajjeb taħt it-tmexxija ta' Pep Guardiola bnew pedamenti ferm sodi sena wara sena biex eventwalment mhux biss rebħu l-kampjonat imma spiċċaw ukoll laħqu lan affari tagħhom li jirbħu Champions League. Din is-sena għamlu akkwist importanti fid-difiża meta ħadu l-Gvardiol mingħand Leipzig li ovvjament ħajkompli saħħaħ is-settur tad-difiża. Timijiet bħal Arsenal, Liverpool, Chelsea u Manchester United li ovvjament jibdew bħala kontendenti għal-rep tal-kampjonat ma' Manchester City. Però nemmen li ħajkun kampjonat interessanti ħafna. L-kampjonat Ingliż huwa wieħed mhuwiex prevedibbli bħalma forsi huwa l-kampjonat Taljan bħalma kien fl-aħħar snin bid-domini tal-Juventus. Nemmen li għalkemm Manchester City għandhom l-aħjar skwadra u forsi finanzjarjament huma l-iktar klabb saħħtu li hemm fl-Ingilterra xorta waħda l-klabbs l-oħra ħajkunu ta' sfida lihom u nemmen li ħajkun kampjonat u staġun mill-aktar interessanti. Grazzi Roberto, hemmhekk tagħtina l-introduzzjoni u għalissa nibdew nitkellmu għamal mistednin tagħna wkoll. Kenneth, ħanibda bik l-ewwel merħba lura fuq botta risposta u grazzi tal-li lejna bħala klabb ġejtu aċċettajtu l-istedina tagħna li tattendu għal dan il-programm wara tripletta miksuba minnkom is-sena li għaddiet. Temmen li City kapaċi tiksru rekord ieħor fil-Premier League u tirpu titlu wara staġun konsekuttiv? Għandna skwadra tajba, ovvjament tlifna żewġ players importanti, Gundogan u Mahrez ukoll. Però tara wieħed se nixtru wkoll ġa ġibna l-Kovacic il-Gvardiol, ġifieri aħna ħankunu wieħed mit-timijiet ovvjament li ħanisfidaw għal-lig. Ovvjament nafu li jekk nerbħu lig ieħor ikun ir-raba' u niksru rekord, però ma naħsibx daqshekk faċli, però żgur li għandna biex kemm bħala coach kemm bħala struttura. Is-sena l-oħra konna naqsan punti wara l-Arsenal u għax hemm l-esperjenza u dan irnexxilna anki naqbżuhom. Jiġifieri issa wieħed irid jara wara staġun twil bħal dak li kellna kemm se jkollna injuries u jgħalmu ħafna l-injuries għandek il-Super Cup nhar l-erba', għandek il-clubs, it-tazza ta' dinja tal-clubs ukoll f'Diċembru. Dawn huma kollha fixtures li jkomplu jżidu mal-lob li diġà hemm. Jiġifieri wieħed irid jara l-eżitu ta' dawn il-lob kollu fil-players fl-injuries qed tifhem, jiġifieri hemm ħafna elementi x'wieħed jista' jara li mhux daqshekk ħadd tkun faċli. Żgur li t-timijiet l-oħrajn se jippruvaw joħorġu għalina wkoll bħal dejjem biex iwaqfu milli nerġgħu nieħdu l-lig. Jiġifieri żgur mhux se tkun xi ħaġa faċli li nerbħuh bħal dejjem, ġifieri dan mhux. L-avversarji tagħkom bad se nitkellmu fit-tieni parti tal-programm. Nixbu naqra dik issa. Ma nisellimlek u nirringrazzjak tal-lejla tinsab fostna u nibda bil-insaqsik domanda diretta. Se jġib Maurizio Pochettino fil-Stamford Bridge illi ma tabux kandidati oħra li kien hemm għal-post ta' manager tal-plus. L-ewwel ħaġa nirringrazzjakom tal-istedina u nsellem lil dak kollha li qed isegwuna. Biex nirrispondi għad-domanda tiegħek, Antonello, jien personali Pochettino narah li ser iġib dik l-għaqda bejn il-players li week in week out se jiksbu ir-riżultat mixtieq. Bħalma nafu fl-aħħar terz tal-istaġun li għadda wara li twaqqaf il-kuntratt ta' Graham Potter u Todd Bowley laħaq lil Frank Lampard bħala interim manager. Apparti Pochettino kien hemm majdu ta' xi 5 managers oħra li setgħu jieħdu l-hot seat ta' fit-tim ta' Chelsea. Kien hemm Luis Enrique, Brendan Rodgers, Marcelo Gallardo, Zinedine Zidane u anke Julian Nagelsmann li għal-bidu dan kien il-favorit li jilħaq il-coach ta' Chelsea. Personali, l-għażla tiegħi dejjem marret għal Pochettino, għax apparti Brendan Rodgers, l-oħra jekk min isejjer żball qatt ma kienu fil-Premier League u mhux it-tnejn li ma kienux seri jiksbu suċċess, però meta jkollok manager li ġa kien fil-Premier League u hawn se nirreferi għal Pochettino, kien wassal tim li nistgħu ngħidu bena u
fil-finali ta' Champions League jura eżatt x'tip ta' manager hu. U għal rajt il-pre-season li kellhom iċ-Chelsea ġol-Amerika nista' ngħid li dal-manager jista' u iva nemmen li se jwassalna fejn verament inkunu bħala tim li nkunu bħala tim ta' Chelsea fit-top 4. Roberto, għad tisma' naqra tiegħek fuq il-ħatra ta' Pochettino anke forsi mill-lenti ta' coach, ħalli nbagħad għandna il-punt tattiku żjed tard, imma stennejt li se jkunu eventwalment il-coach li jista' jieħu over fi Stamford Bridge. Jena kont insegwi ovvjament l-iżviluppi li bdew seħħu fih dan Chelsea meta ovvjament neħħa Potter u nħatar Lampard bħala interim manager kif Arderin, ovvjament kien hemm ħafna jdut u ismijiet differenti ta' coaches. Jiena ovvjament nemmen li Chelsea l-ewwel għażla li kellhom kien il-coach Ġermaniż Nagelsmann li kien ta' Bayern Munich. Naħseb li dan il-coach żagħżugħ kellu mentalità pożittiva, mentalità moderna u hawnhekk forsi kemm ma naqbilx ftit ma' dak li qal Derin, għalkemm qatt ma coach fl-Ingilterra ma jfissirx li ma setax ikun suċċess li kieku ġie magħżulu. Guardiola qatt ma coach fl-Ingilterra, però mindu mar ma' Manchester City kien ta' suċċess. Klopp qatt ma kien ikkoċja fl-Ingilterra u meta mar ma' Liverpool bidilhom u ġabu. Anki kellna l-Ancelotti u l-Conte qatt ma kienu wkoll. Eżatt, u sar rabbaħkom l-Europa League. Ngħidlek coach l-importanti inti semmejt laqda. Laqda fid-dressing room hija essenzjali biex klabb ikun rebbieħ jew inkella tellif. Jiena personali, ovvjament jiena min is-supporter ta' Chelsea laqas ta' Manchester City, ġifieri fl-Ingilterra nissimpatizza mal-Wolves, nkun onest, li mhumiex tim li jirbaħ l-unuri. U dan ġej kollu mindu kont teenager u kont nilgħab football manager fuq il-PC u kien laqqatni nisem Wolves, ġifieri minn hemmhekk Però jiena nemmen is-sena l-oħra kien hemm ħafna anke il-fatt li telaq Abramovich u ġew sidin ġodda, naħseb kien hemm ħafna taħwit u konfużjoni fil-klabb ta' Chelsea. Li inti klabb bħal Chelsea jagħmel dawk l-ammont ta' akwisti kollha, tim impossibbli biex jiġġelja flimkien f'perjodu qasir għalkemm dawn huma players professjonali li huwa xogħolhom bażikament il-futbol, però biex dawn jidraw il xulxin u jkollhom livell ta' automation li jkun joqrob lejn il-perfezzjoni jrid ħafna żmien. U naħseb Chelsea li żball li għamlu s-sena l-oħra kien li f'Jannar nefqu xeba flus u ġabu ħafna players, żmien biex daw il-players biex jintegraw ruhom flimkien ma kienx hemm. It-taħwit li kien hemm ukoll jitkeċċa coach, ġabu l-Potter u mbagħad neħħew il-Potter, ma kienux jafu x'ħajamlu, ġabu l-Lampard. Dan titqis li fi staġun Chelsea spiċċaw bi 3 coaches. Issa jiena biex nitzika naqal Antonello wkoll dak li ġara s-sena l-oħra lil Chelsea jfakkarn dak li għamlu Winter meta kienu ġabu players ta' kalibru mondjali kellhom il-Gigi Simone bħala coach u meta keċċew kellhom 4 coaches fi staġun wieħed u kważi spiċċaw relegation zone. Jiġifieri dak jurik li meta inti m'għandek stabilità fid-dressing room il-players ħajbatu fil-performances tagħhom. U naħseb is-sena dak li ġara għal Chelsea. Issa dwar Pochettino, jiena ħanejtek mhux xi coach li jolqotni ħafna, ħankun onest, jiġifieri joret ma' Tottenham kiseb riżultati. Pochettino tara coach li jista' iwasslek milli irebħek bħalma forsi jiena Pochettino nitfgħu fl-istess livell ta' Ranieri. Ranieri huwa coach li jieħu tim f'diffikultà, jaf players li għandu jixtru li forsi mhumiex daqshekk rinomati, jibni l-pedamenti, però mbagħad ma jasalx biex jirbaħ, apparti dak li jagħmel ma' Leicester, u naħseb Pochettino huwa coach simili. Issa ovvjament Derin jawgura li dal-qed ngħid jien ma jsehx. Però naħseb ħadd tkun diffiċli li jirbaħ mill-ewwel, jiġifieri jekk Chelsea mhux ħajtuh iċ-ċans li jisma' jimplementa l-mentalità u li jiena skużani ma m'għandix laqqas aħna maħna nistennew li jirbaħ mal-ewwel jiġifieri. Imma li jaqgħet it-tim tal-inqas u t-target tagħna tkun li naslu top 4, tal-inqas li l-istaġun li ġejna ġew inkunu fl-Ewropa. Nistgħu ngħidu li target accomplished. Però Derin tinsiex li top 4 huwa target realistiku, però tinsiex il-livell li hemm fil-kampjonat Ingliż. Iva. Għandek Arsenal, Manchester City, Manchester United.
Liverpool, Newcastle li ma tistax taqtaħħom barra, Tottenham li laqqas ma jistgħux jinqataw barra. Daw huma kollha timijiet li kollha jittargetjaw li jkunu mat-top 4. U naħseb il-competition li ħajkun hemm dis-sena ħad tkun qawwija ħafna. Ġifieri jiena nemmen li ħajkun essenzjali l-bidu anka biex kemm Pochettino u kemm il-plejers ta' Chelsea jiksbu fiduċja fihom infushom. Dik ħad tkun importanti ħafna. Għani, qabel ma mmorru għal-reklami, ma nafx għandek xi ħsieb fuq dan li qed niddiskutu. Ifhimnina kieku jiena naħseb immexxi klabb ta' Chelsea ma kontx inġib il-Pochettino żgur. Għaliex inti qed iġib coach minn ex-klabb li huwa biex ngħidu hekk wieħed mir-rivali ewlenin sewwa Tottenham, jiġifieri minn Londra dawn rivali Tottenham u Chelsea. U żgur ma l-hemm ftit żbalji ħanibdew ngħidu għax isma' dak kien coach ta' Tottenham għal x'għamilna u daħal ħajaħdem kontrih biex ngħidu hekk żgur. Ifhimni ma naħsibx li huwa coach ħażin. Però Chelsea naħseb iridu iktar milli li hemm favur Pochettino huwa li għandu stil ta' futbol li forsi jogħġob ukoll is-sidien. Però jekk ħanoqogħdu bil-fire and fire u hekk mhux se jaħdem ġifieri tajjeb illi ikollu stabilità klabb. U jekk pereżempju kien jemmen fi Graham Potter, kont nibqa' bih pereżempju, ġifieri mhux wara ftit nara kif nagħmel u jekk temmen verament dak li tixtieq tasal, tkompli dik il-mixja, issa ovvjament. Tittara coach ukoll x'ikun hemm minn taħt aħna ma nkunux nafu, ġifieri tittara laqda fit-tim, tittara l-plejers ikunux kuntenti b'dak il-coach ukoll. Kultant tittara issa Pochettino kemm huwa biex ngħidu hekk bniedem ta' dixxilpina ma' dawk forsi ċertu plejers illi jħossuhom li hum ikbar mill-klabb. Ma ħanaqtarek ftit kliemek, semmejt il-Potter. Potter kellu ħaġa nieqsa rajtu jiena bħala manager kellu ħaġa nieqsa, il-body language all-ground. Tara lil Pep Guardiola, tara l-Arteta, kollha iżommu dak il-kuntatt mal-plejers, anki li jgħidu jmexxi wieħed imexxi il-manager imexxi lill-plejer. Potter ma kellu xejn. Derin, ħan nistaqsik ħaġa qabel imorru għar-riklami li qabad dal-punt. Qed issemmi l-body language li hija importanti ħafna l-coach, però Potter sakemm dan mal-Brighton ġab ir-riżultati. Meta ġie magħkom hemmhekk sab diffikultà kbira. Jew hu mhuwiex ta' livell li jikkowċja klabb bħal Chelsea, jew inkella t-taħwit li diġà kien hemm fil-klabb affettwaw lilu wkoll. Jista' jkun ukoll. Tajjeb, issa ħanejdu mill-aspett ta' coach ħanitkellem. Bħala coach qatt huwa ideali li tidħol inti fuq xi ħaġa li beda ħaddieħor. Ġifieri meta coach jidħol fi staġun diġà mibdi, hemmhekk ma tistax inti jekk jiena ninħobb nilgħab bil-3-5-2 għall-argument. Right? Ma nistax nidħol hemmhekk u ngħid jien bi-3-5-2 ħanilab. Jekk m'għandekx il-plejers adattati biex tilgħab dik is-sistema, tittadatta ruħek skont il-plejers li għandek. Tajjeb, ġifieri dik kienet fattur jiena nemmen li kieku Potter ġi mill-ewwel fil-bidunet tal-istaġun. Dik kienet tkun xi storja differenti. Barra minn hekk ukoll hemm coaches jiena ħansemmi wieħed għax jiena nsegwi l-futbol Taljan u ovvjament iktar familjari mal-futbol Taljan, però nimmaġina li kulħadd jafhom daw iż-żewġ coaches fl-Italja. Għandek Zeman u Mazzone. Zeman u Mazzone huma żewġ coaches li bħala coaches huma tajbin ħafna. Però qatt ma kienu tajbin coachjaw timijiet ta' ċertu livell. Dejjem timijiet coachjaw timijiet kif jgħidu nofs il-klassifika jew l-isfel. U naħseb Potter huwa dak it-tip ta' coach. Coach li tal-mittej. Mhux biex naqbdu d-diskussjoni, ma pereżempju għandi kursita kbira biex nara xi darba l Zerbi ma' klabb kbir. Tajjeb, għax naħseb Zerbi għandu potenzjal enormi, però tittara mbagħad kif ħajkun meta jikkoachja klabb, meta jkollu dik il-pressure kollha fuqu. Tajjeb, jiġifieri mhux la kemm tgħid inti isma' jimmort mal-Brighton u daħħalthom fl-Europa League. Dik hija bravura kbira. Però mbagħad ovvjament jiddependi l-klabb u l-istaturi tal-klabb. Mela, grazzi Roberto u derinu kienet l-ewwel parti tal-programm, se mmorru għal waqfa ta' reklami, madwar reklami, u imbagħad inkunu nistgħu nkomplu id-dibattitu.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Fis importanti mingħand Game Breaker. Nhar is-sibt 17 ta' Awwissu, Game Breaker ser jkun qed jorganizza sejl fejn matulu int se tkun tista' tieħu skont ta' xejn inqas minn 25% fuq il-kodba kollha li hemm mal-bejgħ, ċertu statwi u figuri kif ukoll il-kollezzjoni kollha ta' Funko Pop li għandna bħalissa għad-dispożizzjoni tagħna fil-ħbut li għandna ġewwa Birkirkara. Barra minn hekk, bil-loyalty scheme il-ġdida li qed noffru, int se taċċerta ruħek li dak li tonfoq illum se tigwadanja mintu fil-futur. Diskonti sensazzjonali fuq il-prodotti kollha li Game Breaker joffri. Prodotti ta' kwalità ta' divertiment garantit. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta tal-lejla, l-programm li biex niftħu l-istaġun 2023-24 u għana bil-fert għanna diversi messaġġi li ħalli li nibda naqra. Għed invella l-istaġun it-tajjeb il-kulvat tal-guri l-membri l-ġodda tat-tim tal-paġna, grazzija tim tal-appoġġ kontinu li dejjem tagħti l-botta u risposta u kif ukoll l-kamra sportiva mod ġenerali, l-istess messaġġ imur għal Emanuel Cardona li awguralna. Toman għandna l-Gilmore b'sajna li qed jgħidlek Roberto, qalba kbira ħabib biex iżżomm mal-Wolves, nammirar. Għandna wkoll domanda mingħand Mark Schembri għal Derin, però qabel xejn ħadd nibdew Roberto, ħalli jkun sewġek il-Gilmore. Ifimni, mhux għandi qalbi kbir, jiena nissimpatizza biss mal-Wolves, jiġifieri m'iniex partitari fanatiku tagħhom, ġast kien laqatni l-isem tagħhom, in-nickname ħanajdulu hekk għax huma Wolverhampton propjament. U bdejt insegwi fis-sens nara dak iż-żmien kienu għadhom fiċ-Championship u ma m'iniex partitari tal-Wolves, jiġifieri ġast nissimpatizza u daqshekk. Mela, Mark Schembri saqsik hekk Wolves taħsibx li jiġu relegati, ma fuq se nitkellmu fit-tielet parti tal-programm. Biss Mark, li wkoll huwa wieħed mill-assistenti għall-produzzjoni, saqsa Derin x'taħseb fuq il-bidla allegata illi jistemma li jkun hemm bejn Vlahovic
u Lukaku. Fil-fatt koltit kalleja parton qed jistaqsi forsi Lukaku sejjer ma' Tottenham, ħana mhux għandek xi tgħid fuqha dil-bidla dejjem. Jiena fimni, Lukaku nistgħu ngħidu li il-maġġoranza kbira tal-fans ta' Chelsea ma jridux huwa fil-klabb. Dik żgura. Għarajt tal-klim li kien qalu l-kummenti li kien għadda kemm l-istaġun li għaddu, kien l-istaġun ta' qabel, kienet jiżda xejn ta' daqqa ta' ħajta għalina li tmaqdar il-klabb li tkun qed tilab għaliha. U tgħid li l-Inter kienu jibqgħu dejjem f'qalbek meta tkun tilab għall-klabb ieħor. Jiena l-office ma jdejjaqnix. Ħanajt id-dritt. Jiġifieri jiena jekk issir dik id-deal jiena nkun kontent. Però Derin, ġast biex nagħti update, illum sar magħruf li n-negozjati bejn Juventus u Chelsea waqfu totalment, jiġifieri din mhux ħajsir. Is-supporters tal-Juventus ma jridu. Supporters hija, supporters ma jridux. Laqas. Jiġifieri. Għandna mela x'għandna żid bħala domandi li nistgħu Mario Gauci qed jgħidilna illi Chelsea Tuchel kien kbir li neħħew, x'taħseb? Hija ħafna. Mela, u qabel ma nkomplu aġġornament minn l-Istedju Nazzjonali f'Taqali, Ferencvaros jirbħu 6-1 kontra Hamrun Spartans. Riżultat għaxejn jibes Champions Maltin. Illi wkoll din is-sena ix-xorti fil-polot ma daħqithilhom. Forsi se nitkellmu żjed il-qudiem fil-programmi oħra. Mela, domanda li kienet u ħanoħloq around ukoll minn il-panel. Mela, liema qed tara bħala l-isfidanti prinċipali għal City din is-sena bejn tistgħu issemmu timijiet oħra vol diri, Manchester United, Liverpool u Arsenal. Tibda nitkellem u mbagħad around minn il-panel. Fimni kitani huma naħseb ħajkunu sfidanti għalina ħanejdu hekk. Però jekk titnażel wieħed naħseb nażel United. Il-United ġabdew juru taħt Ten Hag li qegħdin jagħmlu passi tajbin il qudiem. Ovvjament vera kellhom riżultati, pereżempju mal-Liverpool 7-0 u da, però overall daħħal sistema tal-lob, ġab players li jixtieq. Naħseb li United ħajkunu l-iktar sfidanti. Ovvjament għandek l-Arsenal li xtraw daħ ġabu l-Declan Rice, il-Timber, u anke l-Havertz ukoll. Però rridu naraw l-Arsenal issa jilabu kull krettijiem, ġifieri jilabu fiċ-Champions League u anke jilabu fil-League. Mhux sena li għaddiet meta kellhom mhux logħba fl-Ewropa League, il-livell tal-Ewropa League ma' Champions League naħseb li huwa ta' xejn differenti mhux hekk ġifieri. Ġifieri rridu naraw kollha Arsenal kemm huma mal-ewwel żewġ injuries naraw x'jiġri. Semmejt il-Liverpool. Ifhimni il-Liverpool dejjem huma sfidanti, però ma nistax nifhem jien sinċerament kif tista' tneħħi il-midfield kollu kważi u tippretendi li tidħol għal-lig biex ngħidu hekk mingħajr il-magna tidħol isek għat-tellieqa mingħajr il-magna fil-karozza. Hemm qed ngħid dan għaliex għandek tneħħi leaders bħal Firmino u mbagħad għandek Keita, Milner, dawk kollu huma leaders ukoll, ġifieri Chamberlain, Fabinho, tneħħi Henderson il-captain. Naħseb illi żgur biex ikunu sfidanti il-Liverpool iridu jixtru iktar speċjalment fil-midfield u b'xi mod jinnexxilhom jiġġeljaw mill-ewwel illi kulħadd jaf illi hawn ċertu players illi jagħmlu sena. U ġu jaqqas jaqbdu l-kaptu, ġifieri tittara minn fejn se tixtri għax hekk ħaġib mill-lig oħrajn sakemm jidraw is-sistema ta' Klopp. Ġi naħseb huma l-inqas sfidanti biex ngħidu hekk il-Liverpool minn dawk. Ovvjament għandek il-Newcastle u għandek il-Brighton, hemm l-Aston Villa wkoll illi għalija l-coach tagħhom huwa verament bravu. U dawk se tkellem fit-tielet parti tal-programm però. Però naħseb nażel United kieku jiena. Dejjem. Għala challengers li din nitkellmu hekk min jista' jiċċallenġa l-City. Jien xorta nibqa' ngħid li l-Arsenal se jkunu bħala title contenders għal ma' City. Il-United minix ħanaq tagħhom barra u laqqas il-Liverpool. All right? Però il-Liverpool
kif taqbad tgħid, jisem xi kultant jissorprenduni. Jibdew li l-istaġun bit-tajb jibqgħu sejrin tajjeb, jibqgħu sejrin sal-aħħar bih jiġifieri u anke palma ġara jirbħu l-League u rebħu l-Champions League, jew inkella jagħmlulek staġun jiġġieldu għas-sitt jew is-seba' post. Il-United palma kienet ukoll Erik ten Hag ġib qed jerġa' jagħti dak l-isem lill-United li palma kienu qabel l-2013 fi żmien Ferguson għadhom mhumiex dak il-kalibru, però qegħdin kif taqbad tgħid ishom qed jerġa' jaqgħet it-tim li lesti li jkunu challengers għal-league jerġgħu. Sewwa wis fil-fatt ukoll Justin Deġa qed jgħidilna li Ten Hag huwa coach kapaċi anke biex saħħaħ l-argument tiegħek Derin. Roberto min-naħa tiegħek? Jiena l-ewwel dubju li għandi huwa fuq il-livell ta' motivazzjoni li ħajkollhom Manchester City. Sena l-oħra rebħu kollox, ovvjament il-bidlu ftit mill-iskwadra allura l-livell ta' motivazzjoni kapaċi ħajonqos. Għax li inti tirbaħ kollox hija xi ħaġa li jisek il-ħadd. Il-peak tiegħek ovvjament kapaċi jkun hemm riperkussjoni negattivi, però ovvjament mhux qed ngħidlek biex innaqqas mill-mertu jew mill-livell tal-iskwadra ta' Manchester City. Rigward bħala contenders, jiena naħseb li naqbel ma' Derin l-Arsenal għamlu akkwisti f'pożizzjonijiet fejn hemm l-istaġun li għadda batew fihom u naħseb li kemm Rice, kemm Havertz u kemm Timber ħajkunu pedini importanti ħafna l-iskwadra ta' Arsenal. Il-United ovvjament huma United, ġifieri anke l-istorja tagħhom tallimna li dejjem kienu hemm għalkemm għaddew minn perjodu forsi ta' tranzizzjoni minn wara Ferguson u damu ħafna ma sabu saqajhom. Fuq il-Liverpool naqbel ma kienet li dis-sena naħseb li sissa ħanajdu hekk għandhom il-midfield tagħhom batut u kull min jifhem fil-futbol jaf li l-logħba tintrebaħ f'nofs il-ground, jiġifieri jekk mhux ħajamlu xi akkwisti nemmen li ħajbatu ndilhom gran. U għek forsi xtaqt naqbad parentesi anka forsi nistgħu diskutu għal qudiem fi programmi oħra. Jiena nemmen li Klopp wara l-istaġun li għadda kien jagħmel l-aħjar ħaġa li jwarrab. Iċ-ċiklu rebbieħ tiegħu spiċċa u naħseb hemmhekk kien jagħmel pass intelligenti kieku warrab bil-kwiet. Interessanti naħseb Roberto li dan il-punt forsi nqajmu anki ma' supporters tal-Liverpool forsi anke nagħmlu dibattitu fuqhom anke mal-YouTuber tagħna Topajt Chris pereżempju. Huwa punt interessanti għand nagħmel ħanejdlek għalfejn. Coach juri l-intelligenza tiegħu meta jwarrab fis-suċċess. Pereżempju, biex nagħti eżempju, Lippi meta rebaħ il-World Cup telaq mill-ewwel. Meta l-Italja sabu ruħhom f'diffikultà u reġgħu ħattru lilu 4 snin wara kien flop enormi fis-South Africa. Mancini pereżempju rebaħ l-Euro. Baqa' hemmhekk u nafu t-Taljani kif spiċċaw laqas jikkwalifikaw għal World Cup. Jiġifieri inti li tkun coach tirbaħ u twarrab fil-glorja, hemmhekk kulħadd ħajbqa' jiftakrek mod pożittiv. U naħseb Klopp hemmhekk żbalja li m'għandunax jew forsi baqa' jippersisti li ċ-ċiklu li beda wasal fi tmiemu u baqa' jippersisti biex jibqa' hemmhekk. U mhux faċli għall-klabb li jkun beda ċiklu jintemm biex jerġa' jibda ieħor b'mod immedjat. Se kontet nara l-lejla, Liverpool daħlu għal-Casado wkoll. U ħarġu xi dawkaw tal-Brighton li saada x'aktar x'tit tinqata' din. Issa jew Chelsea jew Liverpool. Naħseb jiena il-godu ta' ħajt bidej. Lajva jidhirli illi qegħdin fuq u intom Derin. Iva. Fil-fatt Mario Bros qed jgħidilna li hemm talba ta' 85 miljun tar-Reds għal Caicedo, Reds li ma ninsawx li jagħmlu acquist bħal Sobola li fuq il-forums tal-Liverpool bdew jifirħu wkoll li speċa ħadu l-acquist ma' Red Bull Leipzig. Jiġifieri. Għandna kummenti ieħor minn Roberto ma li kont se nitkellem fuq, Roberto ma wkoll korrispondenti ieħor tagħna illi minn hawnhekk insellimlu fejn għalilna fuq l-offerta ta' 100 miljun li Manchester City għamlu biex saħħem id-difiża permezz tal-Kroat Guardiol. Barra minn hekk ukoll ħadtu akkwisti ieħor Kroat kienet illi huwa Matteo Kovacic. X'tgħidilna fuq da żewġ players, temmen illi
kapaċi jagħmlu differenza fit-tim il-ġdid li qed tipproponu għal dan l-istaġun? Qabel li wieġeb din il-mistoqsija xtaqt nikkummenta fuq dak li qal Roberto. Nispera li Guardiola mhux qed jisma' dal-programm, ma jmurx jitlaq wara li rbaħna treble tajjeb, jiġifieri importanti. Għax naħseb illi huwa pedina verament importanti għal klabb tagħna, ġifieri nifhem dak li qal illi isma' kuntant meta titlaq bħala rebbieħ nibqgħu niftakru ma naħseb il Guardiola tant ilu jirbaħ illi kważi anke jekk jibda jitlef issa xorta jibqa' bniedem importanti ħafna. Il-mistoqsija kienet illi jekk mhumiex pedini importanti Kovacic u Gvardiol u aħniex mela l-ewwel Kovacic kien ma' Chelsea naħseb illi ma kienx daqshekk kuntent għalkemm huwa plejer tajjeb dak kien ma' Real Madrid ukoll. Aħna naħseb ġibnieh flok Gundogan, issa l-istil tal-logħob huwa xejn differenti. Infatti mal-Arsenal di fil-Community Shield deret id-differenza wkoll. Xorta nemmen għandna bżonn playmaker. Kovacic iktar narah biex isera daqsxejn Rodri, nżej iktar lura. Rigward Gvardiol, ifhem nifaqna ħafna flus fuq, ġifieri as such forsi fil-preżent m'għandniex daqshekk bżonnu għax għandna l-nejtinejk hemmhekk għandna lill-Laport għalkemm Laport ma nafux issa jitlaq, għandna lill-Akanji wkoll kapaċi jilgħab hemmhekk u ħanaraw se nagħmlu wkoll Cancelo. Dan nafu li kien kapaċi jilgħab fuq il-left back ukoll. Plus li għandna l-Gomez. Ovvjament għadu żgħir 21 sena, ġifieri jafforda ftit żmien anke biex jidra u dan kien hemm il-Liverpool riduh, kien hemm ħafna klabs li riduh il-Gvardiol ukoll. Nispera li jkun difensur li jagħtina lura dak il-flus li nfaqna fuq. Jiena xorta għandi nemmen li il-klabb speċjalment irid iġib jew playmaker kif ukoll winger. Jiena lil Mahrez ġieli kienu jkollu logħob mhux daqshekk tajbin, però niftakar l-logħba ma' Tottenham pereżempju konna 2-0 minn taħt u fit-tieni ħaf dawar il-logħba tista' tgħid waħdu. Mahrez huwa dak it-tip ta' plejer li huwa one-on-one, kapaċi qabeż plejer, kapaċi krossja u naħseb li hemmhekk għandna xi ħaġa nieqsa. Tajjeb wisq, mela, mmorru għat-tieni waqfa pubbliċitarja, ibqgħu magħna għaliex wara din il-waqfa għandna il-punt tattiku ta' Roberto u inkomplu bl-aħħar parti tal-programm. Tal-waqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik. Fis importanti minn Game Breaker. Nhar is-sibt 17 ta' Awwissu, Game Breaker ser jkun qed jorganizza sejl fejn matulu inti tkun tista' tieħu skont ta' xejn inqas minn 25% fuq il-kodba kollha li hemm mal-beħ.
ċertu statwi u figuri kif ukoll il-kollezzjoni kollha ta' Funko Pop li għandna bħalissa għad-dispożizzjoni tagħna fil-ħbut li għandna ġewwa Birkirkara. Barra minn hekk, bil-loyalty scheme il-ġdida qed noffru, int se taċċerta ruħek li dak li tonfoq illum se tigwadanja minnu fil-futur b'skonti sensazzjonali fuq il-prodotti kollha li Game Breaker joffri, prodotti ta' kwalità ta' divertiment garantit. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn l-lejla qegħdin nitkellmu fuq il-Premier League flimkien ma' Kenneth Caruana mill-Manchester City Supporters Club, Darren Muscat partitarju ta' Chelsea u l-mistieden residenti Roberto De Bricati. Nfakrukom ukoll biex tkomplu ikkummentaw fuq dak kollu illi qegħdin niddiskutu l-lejla. Justin De Giorgio jgħidilna Ten Hag ma jħallija lix-xalħat li jgħidu fil-players disciplina l-Ronaldo kred l-lum ma' Fenerbahce u l-gwerra tal-barra mseb Jurij Xkowċu għamdiet inekli id-Deadwood illi ilu emmek żmien. Roberto, forsi tina kelmtej fuq Ten Hag. Jiena personalment li insegwu ħafna lob ukoll ta' Manchester United meta jkolli ċans naqbel perfettament ma' dan qed jgħidilna Justin. Mela, ħanibda minn punt importanti. Qed tissemma ħafna l-kelma dixxiplina. Tajjeb, issa, leader importanti li jkun dixxiplinat, però mhux li jkun wieħed tipo tal-armata biex niftehmu. Jiena nemmen ħafna għal-qasmu ta' konni coachja, id-dixxiplina hija importanti, però li inti tirbaħ ir-rispett tal-players dik hija essenzjali. U tirbaħ ir-rispett tal-players billi taqbad il-bastun u s-sawwad bih. Right? Ġifieri jiena Ten Hag nemmen li huwa coach tajjeb, nemmen United għandhom jistapportuh kemm jista' jkun, jagħmlu żball kbir jekk għax ikollhom xi riżultati negattivi jiddeċiedu li jibdluh. Coach irid jingħata ċans biex jimplementa l-filosofija tiegħu. Nemmen li fl-ewwel staġun tiegħu mal-United għamel beda pedamenti li jistgħu waslu ħata pitada biex joħloq din ta' suċċess. U naħseb li huwa wet akkwist kien akkwist importanti ħafna l-istaġun li għadda l-United wara ħafna taqlib u tibdil li kellhom fil-coaches li kellhom fis-snin li moddija. Però nerġa' ngħid ma trix tkun soldat tal-azzar. Tkun bniedem li isma' tirbaħ ir-rispett għax il-players jemnu fl-idejat u fil-filosofija tiegħek. U coaches rebbieħa bħal Guardiola pereżempju, m'għandix dubju li Guardiola huwa coach dixxiplinat, però ovvjament il-players jilagħbu kif jilagħbu għax jemnu f'dak li jgħidilhom Guardiola. Mhux għax Guardiola jaqbad il-frosta u jqgħod isawwathom. Ġifieri d-dixxiplina mhijiex kollox. Billi tkun dixxiplinat u ma jkollokx idea ta' futbol, ma jkollokx filosofija, ma jkollokx stil kif it-tim tiegħek ħajlab, ma twaslek imkien. U laqbadja fuq il-coaches, Roberto, naħseb li nistgħu mmorru għal it-tieni rokna tiegħek li hija il-punt tattiku. Eżatt, jiena bħala coach għandi simpatija kbira lejn Guardiola, ġifieri mhux għax huwa rebbieħ, però għal diversi fatturi. Anke pereżempju il-formation li beda jilgħab biha l-istaġun li għadda li hija 3-2-4-1. Li normalment nirreferu għaliha bħala l-Christmas tree formation. Tajjeb, Guardiola huwa tip ta' manager u din għamilha ma' kull klabb li kien jikkoċja ġifieri fi Barcellona, Bayern Munich u Manchester City.
Huwa manager li jħobb il-lob offensiv, jħobb il-high pressing, jħobb il-one touch football, jħobb il-moviment bla ballun, li dawn huma kollha kunċetti li ovvjament jagħmlu differenza bej tim u ieħor fuq il-ground. U nemmen li Guardiola l-aħħar darba bdejt naqra dokumentarju fuq Manchester City u xi ħaġa li laqtitni kienet din li Manchester City rari biex jixtru plejer li jkun qed joqrob 30 sena. Normalment jixtru plejer ta' 21, 22, irawmuh, jidħol fis-sistema ta' Guardiola, jagħmel ċertu ammont ta' snin u kif jaqbes it-30s jew ibijawh jew inkella jintemmu l-kuntratt u ma jġeddulux. U dik turi viżjoni mhux għal staġun wieħed. Il-ġimgħa l-oħra inti saqsejtni pereżempju x'naħseb fuq l-akkwist ta' Lukaku ma' Juventus. Jiena għedlek li dan huwa akkwist indi short term. Minnaħa tal-City l-akkwist li jagħmlu pereżempju ta' Gvardiol huwa akkwist li ħajrendi fil-preżent, però ħajrendi ħafna iktar fil-futur għax għadu żgħir fl-età. U dik hija xi ħaġa li Manchester City qed jibrillaw ħafna fiha, apparti l-aspett tattiku ta' kif qed jilgħab Guardiola. Issa l-mistoqsija ovvjament ħad tkun minn ħajrnexxielu mid-timijiet l-oħra jeleb il-futbol li qed jipproponi Guardiola mal-Manchester City. Tajjeb, nemmen li ma tistax taqbad formazzjoni tattika u tgħid isma' b'dil formazzjoni jien nista' neleb il-futbol ta' Guardiola. Jiġifieri nemmen li tkun hemm ħafna studju, ħafna analiżi, jiddependi wkoll il-performance tal-plejers fil-mument. Ovvjament timijiet bħal Arsenal, bħal Manchester City, bħal Manchester United jilagħbu bil-4-2-3-1, għandek il-Liverpool li ovvjament Klopp huwa rinomat għal 4-3 u l-Gang and Press li hija xi ħaġa sinonima miegħu u mat-timijiet li kien jikkowċjaw. Għandek in-Newcastle li ovvjament bil-mod qed jibnu tim ukoll u naħseb ħajkunu ta' sfida, però għandi kurzita kbira biex nara it-timijiet l-oħra Ingliżi forsi kienet hawnhekk ma tantx ħejju pjaċir li ħanejt. Però għandi kurzita kbira biex nara li ma manager ħajrnexxielu jeleb is-sistema tattika li qed juża Guardiola. Guardiola dis-sistema tattika rnexxielu jirbaħ kollox fi staġun, hija sistema li rendiet ħafna, tajjeb, ovvjament kollu ġej minn dak li jsir fit-training għax da mhux qisek qed tilgħab FIFA fuq il-PlayStation u tfajt il-players fil-ground u daw jaqbdu jilagħbu bl-automation bl-AI, għax ovvjament fuq FIFA jilagħbu ma inti kuljum terġa' tipprattika u tipprattika l-istess movimenti sakemm dawn jibdew jagħmluhom bajnejhom magħluqin. U għandi kurzita kbira, jiena nemmen li Arteta kapaċi jkun dak il-manager li jeleb il-Guardiola. S-sena l-oħra wasal qrib, forsi kemm nuqqas ta' esperjenza, kemm ċertu injuries li kellhom Arsenal u kemm forsi players li ma kellhomx ta' livell f'ċertu pożizzjonijiet fl-aħħar mill-aħħar ħallew impatt fir-riżultat finali. Però dis-sena naħseb li Arsenal ollew il-livell fis-squadra tagħhom bl-akkwisti li jagħmlu. Naħseb li Arteta forsi żball wieħed li għamel is-sena l-oħra kien li f'Jannar ġab lil Jorginho. Jiena dak kien akkwist li ma qabilx miegħu, nkun onest. Għax jiena nemmen li meta never change a winning team. Jekk it-tim tiegħu kien qed jirrendi ma kellux għalfejn jibdel. Tajjeb, però nemmen li dis-sena Arteta kiseb l-esperjenza issa l-ewwel darba li letteralment Arsenal challengew għat-titlu u naħseb li dis-sena kapaċi jeleb is-sistema tattika ta' Guardiola. Grazzi Roberto ta' dana l-analiżi tattika mill-iktar interessanti, forsi xtaqt inżid ma li qed inti Roberto li ma ninsewx li l-Arsenal isom tilfu l-krittu wkoll wara meta weġġalhom William Saliba d-difensur li spjom ħafna punti l-injuries tiegħu. Biss going forward, ġajjin semmejnija fl-ewwel parti tal-programm. Darren, Brighton, Aston Villa u Newcastle is-sena l-oħra rajnihom jakkwistaw postijiet fl-Ewropa għad-danni ta' timijiet bħal Klopp, bħal Tottenham Hotspur. Taħseb li dis-sena nistgħu naraw stejjer simili u jekk iva mingħand min? Ara, il-Lig Ingliż qatt ma tista' tgħix sejjer fil-Lig Ingliż u għalhekk nistgħu ngħidu li huwa l-aqwa lig fid-dinja. L-20 tim li hemm kollha ser jagħtu klaba. Kemm minnu fl-aħħar u kemm hu minnu l-ewwel,
kull tim se jagħtik dik il-logħba u jagħtu l-logħba lill-avversarju tagħhom, allura nemmen li kollox huwa possibbli u jien ngħid li iva jista' jkun hemm xi ħaġa simili wkoll f'din f'dan l-istaġun li ġej. Jiena ngħid li Brighton sejbatu ftit. Għax issa ovvjament għandhom il-lob ukoll tal-Europa League, allura lejja hemm tkun ukoll free-players. Flanki fl-Aston Villa, però il-Newcastle ngħidlek li jibqgħu jaqtfu. Tim fil-Newcastle li snibal nemmen fiħu kolli jasal. Imma jina naħseb li iva jista' jkun hemm xi timijiet li mid-tables li d-darba jisom jagħtu dik l-ispinta u jitaraw ftit il-fuq. Kienet. Naqbel f'punti tajbin ma derin għaliex il-Brighton donhom qed ibieħu qed iżarmaw it-tim tista' tgħid jiġifieri ma nkun sorpriż li l-Brighton jaqgħu iktar lura. Veru l-City din li l-unika coach Deżerbi li minna li aħna hom il-baħnina b'sena l-oħra u għemejt lifna. Pero naħseb li ma ġabux dawk l-akkwisti issa l-Brighton illi jerġgħu forsi jagħmlu dak li jagħmlu sena l-oħra. Il-Newcastle għalkemm ġabu l-tonali, però s'issa qishom ma nafx, jistennejt iktar li ħajamlu akkwisti anki bil-flus l-għandhom hekk jisni ma nafx għala stennejt ħafna iktar. L-Aston Villa storja oħra, l-Aston Villa ġabu l-Tillemans pereżempju. Naħseb illi anki Unai Emery nemmen nettara fejn wasalhom is-sena l-oħra. Nemmen illi il-ċat li għandna bejnietna t-tim tal-Kamra Sportiva kien hemm insaħan sitta poġġa l-Aston Villa mal-ewwel erba'. Bħalissa nsejt min? Fimni, mhux sekk faċli, però ma tkunx xi sorpriża ġifieri l-Aston Villa anke bħala storja u hekk u daw ġifieri u anke bħala fanbase u struttura ġifieri għandhom kollox għandhom ta' livell għoli. Dal-coach b'xi mod irnexxielu jaqgħadhom ħafna, ġifieri minn dak anki ċertu plejers bħal Watkins u hekk. Issa ovvjament bħal kollox tara eżempju jweġġelek Watkins pereżempju tara fejn tmur. Jiena ma neskludix anke l-Brentford. Il-Brentford is-sena l-oħra veru li għamernett lilna dawk anke rebħulna aħna ħomi dilli. Tawna logħba ġennewna. Ġifieri Roberto tkellem kif il-Gwardjola tista' twaqfu. Ma naħsibx li huwa imbattibli Gwardjola kemm huwa coach tajjeb ħafna u rebaħ, però żgur mhux imbattibli. U jidilli l-Brentford jekk minn is-sejjer żball rebħilna kemm home u anke away sena l-oħra, però minn ix-xert. Ovvjament hemm timijiet oħrajn ma wieħed irid jara bħal West Ham u hekk fimt fejn se jkunu fl-istaġun li ġej. Tajja pus, mela, kienet forsi fil-qosor tina naqra l-aħħar aħbarijiet mill-Manchester City Supporters Club Malta. Għannu kollu għamlu l-program. Tajjeb, ftit tal-ġimgħat ilu għamilna barbecue, għawik laġu farmhouse bejn il-membri, ħadna pjaċir, ċelebrajna, rajna ritratti ta' kemm fraħna u bizna kemm fil-finali kif ċertu logħbiet. Kemm kontra l-Inter tajjeb ġifieri il-gol ta' Rodri is on fire insomma għaddejjin. Ovvjament bħalissa qegħdin niġbru l-membri, ġifieri fuq il-paġna tal-Facebook u Twitter u hekk u Instagram qegħdin ukoll jidħlu l-membri wkoll ġodda kemm dawk li kien hemm kien nirċievu l-miżati. U issa bdejna anki pereżempju bħal għada nibdew niltaqgħu f'ċertu postijiet li għandna l-belt għandna post il-ħamrum fejn naraw il-lof flimkien. Tajja pus, mela qabel ma nagħlqu għandna domanda minn dik tkalleja falzona lik kienet. Lucas Paquetá sar daqshekk tajjeb biex jieħduh Manchester City? Fimni bħal dejjem ta' ġifieri u bħal ħafna timijiet. Tant ilhom jissemmew. Semmew xi wieħed tal-Brighton dak il-Ġappuniż Moto nsejt xkun jomu. Fimni Lucas Paquetá. Dak il-milu staġunu fl-Ingilterra ma kienx ħażin,
qed jitolbu somma kbira għalih. Jaħasajin kont niġibi Ruben Neves pereżempju, ħallija li mar is-Saudi Arabja, ġifieri dak il-prezz u nofs il-prezz biex ngħidu hekk mar. Ifhimni. Nemmen verament li għandna bżonn playmaker, dak it-tipo David Silva, De Bruyne issa qed jikber u qed jiweġġa ta' spiss, jiġifieri ma tax nistgħu nindependu l-ħin kollu fuq. Ovvjament għandek il-Phil Foden illi kapaċi jabbli jilgħab dik il-pożizzjoni però għadu żgħir u forsi mhux daqshekk ma nafx, Lucas Paqueta sarx daqshekk tajjeb. Ifhimni, kultant jekk ħadd tixtri plejer hekk qablu jkun one season wonder, fimti ġifieri titqgħod attent se tixtri. Hemm ukoll Olmo pereżempju ta' Spanja li da staġun war ieħor wara li hu kapaċi, ġifieri plejer sem ta' x'wieħed jista' lejn xi ħares. Tajjeb wis, mela l-aħħar domanda biex nagħlqu wkoll il-programm, nixtieq ramt minn għandkom it-tlieta fuq. Min taħsbu li se jirbaħ il-kampjonat, ovvjament jien se ngħid tiegħi wkoll fl-aħħar. Min taħsbu li se jidħol mal-ewwel erba' u min taħsbu li se jiġi relegat. Roberto jibda Terren Kenneth u mbagħad jien. Mela, diffiċli ħafna biex jedni ħerbaħ il-kampjonat. Jiena ovvjament nibda li s-City huma l-favoriti netti. Baqgħu kważi bl-istess skwadra bħalma tkellimna. Minn darab u kollox u naħseb li jibdew favoriti netti. Bħala l-ewwel erba' ovvjament apparti s-City bħala Champions jiena nemmen li ħajkunu l-Arsenal, il-Manchester United u Newcastle. Jiena nemmen li dawk ħajkunu l-ewwel erba'. Mill-aspett ta' relegazzjoni naħseb li tim, inti semmejt l-ewwel mistoqsija fuq il-Wolves, naħseb tim li ħajkun ikkundannat dis-sena huwa l-Wolves. Għax anke l-fatt li telaqhom il-coach issa qed juru li hemm ċertu instabilità fil-klabb. Mela, jiena naħseb li Nej l-oħra diffiċli ħafna Antonello, diffiċli ħafna biex bassar minn ħajkunu minn ħajaqa. Għalissa duk minni wisq, onestament, ġifieri naħseb li iktar faċli tgħid min ħajġi tal-kampjonat milli tgħid min ħajġi relegat at this stage. Tajjeb ħafna. Nirringrazzjak Roberto x'naflu wkoll trid tħallina l-appuntament tagħna miegħek huwa wkoll għall-ġimgħa d-dieħla. Darren? Mela, jiena nara l-City bħala favoriti li jerġgħu jieħdu l-lig. Il-ġlida tkun bejn is-City u l-Arsenal, ovvjament. Mal-ewwel erba' City u Arsenal, jiena ngħid il-Manchester United ikunu hemm u forsi noħlom imma naħseb li aħna bħala Chelsea inkunu ma' top 4 ukoll. U minn se jiġi relegat, jiena ngħid għalkemm għadhom kif telgħu xorta ma naħsibx li ħajkunu tim li jiċċelinġjaw ħafna fil-Premier League. Il-Luton, il-Sheffield jiena naħseb li forsi ma jaslux laqas ikunu mal-aħħar tlieta u deep down xi ħaġa tgħid li l-Everton ukoll ikun qegħdin fil-periklu. Dawn l-aħħar sentejn ħallsu ħafif. Ma waqgħux salvaw dejjem l-aħħar żewġ logħbiet tliet logħbiet. U jiena naħseb li dawk it-tliet timijiet li jistgħu jaqgħu relegation. Kienet minn ħatijak? Naħseb is-City hu nittama li jiġi mejju nerġgħu niċċelebraw u anke niksru rekord tajjeb. It-tieni naħseb United, l-Arsenal u naħseb imbagħad nażel il-Liverpool peress li m'għandhomx Champions League dis-sena naħseb illi ħatejnhom lejn l-aħħar tal-istaġun. Ma naħseb illi mbagħad it-tim b'xi mod ilħaq jiġġielja sew, Klopp huwa coach tajjeb ukoll li naħseb b'xi mod jinnexxielu jwassalhom. Rigward relegazzjoni, Wolves qegħdin fi problemi ġifieri anki bħala klabb jidher li anki mis-sena l-oħra. Il-Luton Town ifhimni ma naħsibx li huma tim li qiegħed armat biżżejjed anke mill-lat ta' ground, mill-lat ta' ħafna diffiċli.
Li ieħor nara bejn Sheffield United u l-Bournemouth. Il-Bournemouth da wassalhom bis-salvhom u klet xewħ. Għalulu grazzi ġifieri daw. Ma nistax tifhem x'in din id-deċiżjoni, speċi huma jaħsbu li ħajlabu xi futbol differenti jew da ma nimmaġinhom li jkun wieħed minn dawk it-timijiet. Sheffield United jisni ma tantx. Ifimni dejjem kienu tilajnu niżlin għamlu żmien ukoll dal-aħħar forsi mhux daqshekk, però wieħed minnhom imbagħad. Jiena min-naħa tiegħi nemmen li City jistgħu jsiru champions. Issa, għalkemm nemmen ukoll bis-sħiħ li Manchester United darba sejtuhom hard time sal-aħħar. Iż-żewġ timijiet l-oħra li naħseb se jkunu kwalifikati għal UEFA Champions League tas-sena d-dieħla nagħti fiduċja lil Liverpool. Għal-raba tim qed nara ġlieda tajba bejn Arsenal, ħanejt Arsenal u Chelsea għalissa. Ħanżommhom hemmhekk it-Tottenham għalissa nixtieq narhom naqra qabel ma nifforma opinjoni dwarhom. Speċjalment mingħajr Kane issa jħajneħu ġifieri. Però ċansi morru għal Lukaku kif għalulna wkoll is-segwaċi tagħna. Relegazzjoni nemmen illi Luton Town, Sheffield United, it-tielet tim naħseb jista' jkun Wolves. Jiġifieri, però fuq hekk għandna 9 xhur li jibdew minn għada u mbagħad naraw naqra il-prosegwu tal-kampjonat kif ser ikun. Grazzi lill-mistednin tagħna tal-lejla lil kienet u lil Daniel tal-Derin tal-ukoll attendew għall-programm. Grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Nħeġġkom ukoll biex tużaw is-servizzi tagħhom għax indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu il-Kamra Sportiva tkompli tikber. Infakkarkom ukoll li dan il-programm minn hawn ftit ieħor ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant inħeġġitkom ukoll biex tidħlu hemm tagħmlu subscribe u ma titilfu ebda mill-kontenut li ser noħorġu, anzi ħanibdew noħorġu issa ta' kuljum minn ħin għal ieħor. L-appuntament tagħna magħkom bħala Kamra Sportiva se jkun għal fis-6 ta' filgħaxija, meta ser ikollna il-programm illi ser jipprevedi ukoll xi programmi ser ikollna il-ġimgħa d-dieħla grazzi għal Lorjana Brinkat. Minn ħatija jiena narakom nhar il-ħadd li ġej għall-analisi tal-logħba Inter Eknazja, botta u risposta jirritorna il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin fejn se nkunu qed nitkellmu fuq is-Serje A. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-segwejtuna u l-lejl it-tajjeb. Botta u risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.